L-oġġezzjoni hija li f'dan l-ispazju miftuħ li bħalissa qed jintuża bħala pjazza ma jsir l-ebda bini. Illum hemm applikazzjoni ta' ċentru kummerċjali ta' erba' solari, mhu korrenti bl-ebda mod ma' dak li qed tgħid il-local plan, u allura aħna qegħdin nitolbu lil MEPA tikkunsidra li din l-iżvilupp ma jsirx. Hawnhekk huwa l-unika spazju miftuħ ta' ċertu kobor, m'għandniex spazju ieħor u l-unika post fejn in-nies kollha jistgħu jiltaqgħu illum qegħdin taraw ammont mhux ħażin ta' nies li qegħdin proprju fih. Huwa hawnhekk, kull ma jsir isir kollu hawnhekk. Din hija proprju il-post fejn ir-residenti kollha jikkongregaw meta jinqalgħu sitwazzjonijiet tal-komunità. Aħna le ma rridux li tinbena, issa iktar u iktar laqas ċentru pastorali ma jista' jsir iktar u iktar ma rridux li tinbena u iktar u iktar u iktar ma rridux li tinbena bħala ċentru kummerċjali għal liħta xi ħadd u propju kontra il-volontà u kontra l-interessi tal-komunità kollha. Jaħnana, hu dak il-bini. U dak il-bini, hemm distanza. Jiġi zero. L-aspett huwa totalment negattiv għax aħna din inqisuha l-unika pjazza li għandna din l-erja ta' Santa Margherita. Issa din ilha hawnhekk ilha jien noqgħod hawnhekk 25 sena, ilha xi 30 sena dejjem bħala pjazza ġiet asfaltata, ovvjament issa qed jgħidu li setet hija tal-privat ukoll. Però jien allura nistenna li anke l-gvern jixtri dell-art ukoll bħalma nxtraw postijiet oħra. U ħallija kif pjazza fil-fatt għaddejjin hawnhekk is-sistemi tal-ilma, tad-drenaġġ kollha minn fuqna. Ġifieri ma nistax nimmaġina kif tista' tibni ġod l-erja, l-unika erja qed ngħid li fejn nistgħu niltaqgħu aħna tal-komunità ta' Santa Margherita. Hawn isiru l-attivitajiet ġifieri normali li til-festa speċi u dak niltaqgħu daqsxejn waħda hawnhekk. Ġifieri jiena biex timmaġina isek torri fin-nofs ġod din il-pjazza, torri ta' xi erba' solari, jekk mhux xi penthouse fuq ukoll. Li literalment qed jifga dell-erja kollha. Jiġifieri għalija huwa negattiv totalment l-impatt meta għandek anke m'għandniex bżonn għax għandna l-bżonnijiet kollha hawnhekk u ġifieri spiżerija, klinika u l-ħwienet kollha, ġifieri m'għandniex għalfejn dan iċ-ċentru kummerċjali naħseb jiena iktar milli tal-komunità. Le ma nafux, nafu li mill-lider min qiegħed japplika mhuwiex għal minnu għandna suspett li min qed japplika mhuwiex l-istess sit oriġinali, però ma nafux eżatt kif għadda għandu. L-art hija tal-gvern. Għaliex imbiet? Kif imbiet? Is-sitwazzjoni tal-ambjent hija medda minn kull naħa u qisu kull ġimgħa hemm każ ġdid x'nikkumbattu. Hija verament xi ħaġa li tinkwetana ħafna, speċjalment inkwantu tas-saħħa tar-residenti. Din hija il-bażi tal-flimkien għall-ambjent aħjar li nipproteġu l-kwalità ta' ħajja tar-residenti. Issa hawnhekk għandek każ fej għandek is-saħħa u il-ħajja tal-komunità medin għax hawnhekk huwa l-uniku post fejn din il-komunità ġdida tista' tiltaqa' u ssir komunità waħda li tingħaqad flimkien. U għal dik ir-raġuni aħna rispondejna għal talba tagħhom tas-support, speċjalment meta tikkonsidra li dil-binja mi se tolħod xejn ġdid u bżonjuż. L-uffiċini, il-kliniċi li qed jipproponi l-iżviluppatur kollha jeżistu fiż-żona, hawn ħafna uffiċini fil-fatt hawn żviluppi sħaħ ta' uffiċini li għadhom vojta wara snin li jinbnew, jeżistu kliniċi spiżjari, child care centers, kollox. Wadiri dil-binja mi se toħloq xejn bżonjuż li għandhom bżonn ir-residenti. Kull ma se tagħmel hija se tnaqqas l-arja, id-dawl, iżid it-traffiku u daw kollha affarijiet li huma ta' ħsara għas-saħħa, mhux bis-saħħa fiżika imma wkoll saħħa mentali, għax is-saħħa mentali tiddependi ħafna fuq l-arja u d-dawl, speċjalment id-dawl. Jekk jonqsilhom id-dawl għal daw id-djar, ovvjament iż-żona se tikriħ u l-kwalità ta' ħajja tinżel mhux bi ftit ħafna.